Ir-rata ta' fertilità f'Malta hija ta' 1.06 l-inqas fl-Ewropa u ħafna inqas mill-livell ta' 2.1 meqjus meħtieġ sabiex il-popolazzjoni tibqa' stabbli. Minkejja dan, nisa u riġiel ta' bejn 18 u 39 sena qalu li idealment jixtiequ medja ta' żewġ titfal. Riċerka ppreżentata mill-professura Anna Borg miċ-Ċentru għall-Istudji tax-Xogħol fl-Università turi li parti minn dan id-distakk hija marbuta mal-mod kif għandhom jitqassmu r-responsabbiltajiet fid-dar u fil-kura ta' tfal. Fejn tidħol il-kura ta' tfal, fejn jidħol ix-xogħol tad-dar, l-om għadha tieħu ħafna mill-piż fuq spallejha. U dak qiegħed iwassal għal ħafna konflitti. Allura dak li jkun meta inti qed iġġor dak il-piż kollu taħsibha darbtejn jekk ikollokx tarbija oħra. Jiġifieri għad baqgħanna x'nagħmlu ħafna fil-familja biex ir-rwoli bejn l-omm u l-missier ix-xogħol jinqasam aħjar u għandna bżonn ukoll li naħsbu f'policies tajbin li jissapportjaw il-ġenituri speċjalment fl-ewwel xhur meta tfal ikunu żgħar. L-istudju juri li fil-waqt li kważi kulħadd jaqbel li ż-żewġ ġenituri għandhom jaqsmu b'mod ugwali it-trobbija ta' tfal u x-xogħol tad-dar, fil-prattika hemm differenza kbira fil-perċezzjoni bejn l-irġiel u n-nisa. Fil-fatt, 71% tal-irġiel qalu li x-xogħol fid-dar huwa maqsum b'mod ugwali, iżda 45% tan-nisa biss qablu ma' dan. Ir-riċerka sabet ukoll li ħafna nisa qed iġorru xogħol ieħor li ma jidhirx. Fosthom li ppjanaru l-koordinazzjoni tal-ħajja tal-familja u l-piż emozjonali li jġib miegħu. Kważi nofs in-nisa, 46%, qalu li din l-inugwaljanza tista' taffettwa d-deċiżjoni tagħhom sabiex ikollhom aktar tfal. Fost ir-rakkomandazzjonijiet imresqa, hemm leave speċifiku għal meta tfal ikunu morda, titjib fil-leave għall-familja u fil-kumpens tiegħu, aktar flessibilità fuq il-post tax-xogħol u reviżjoni tal-iskema ta' child care bla ħlas. Waqt il-konferenza, chairperson ta' Vassallo Group, Natalie Brifa Farrugia, qalet li post tax-xogħol li jgħin lin-nies jibbilanċjaw bejn il-familja u l-karriera mhux biss jgħin lill-ġenituri iżda jsaħħaħ ukoll lis-soċjetà.